Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Filwaqt li jissimpatizza mal-karba tal-bdiewa quddiem l-isfidi reali u sostanzjali li l-bdiewa fl-Ewropa iffaċċjaw f'dawn l-aħħar snin, il-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla għall-bdiewa Maltin u Għawċin. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħareġ minn stqarrija maħruġa mill-Ministeru għall-Agrikoltura b'risposta għall-istqarrija tal-kelliem tal-Oppożizzjoni. Fil-fatt il-Ministeru innota b'ħasra kif minflok kontribuzzjoni għas-settur il-kelliem tal-Oppożizzjoni rowwaħ gidba fil-konfront tal-Ministeru. L-istqarrija tajt li l-Gvern ħanota tal-fatt li il-protesti tal-bdiewa u raħħala Maltin huma immirati primarjament li l-Parlament Ewropew u istituzzjonijiet Ewropej li huma maqtuwa kompletament mir-realtajiet li jgħixu huma. Hawn il-Ministeru innota kif għall-kuntrarju ta' dan il-Gvern dejjem kien viċin is-settur b'riformi kuraġġużi importanti bħal dik tal-qbiela, riforma oħra li saret biex tat ċertezza lis-settur u s-sostenibilità tiegħu għas-snin li ġejjin. Saret referenza wkoll għall-għajnuniet kontinwi u appoġġ li nataw il-bdiewa u raħħala fis-snin li għaddew. Il-Ministeru spjega li l-Gvern ma qatx lura laqqas mill-għajnuniet biex ikun hemm irkupru b'saħħtu mill-effetti tal-pandemija, bottijiet b'saħħithom lill-bdiewa u l-raħħala tal-bejjem. Fil-fatt biex jittaffa l-impatt tal-gwerra fl-Ukrajna, il-Gvern iddetika miljuni ta' euro wkoll b'għajnuniet lir-raħħala tal-ħalib, skemi tal-iffertilizzant u hemm ukoll il-Fodder Scheme. Il-Ministeru qal li hemm diversi inizjattivi fosthom l-appoġġ għad-dħul tal-bdiewa li tela minn 30 euro għal kull tomna għal 84 euro b'nefqa totali ta' madwar 15 miljun euro. Il-Ministeru rimarka wkoll li għal bdiewa żgħażagħ hemm inċentiv ta' 60 euro għal kull tomna raba li jaħdmu. Filwaqt li ġew elenkati numru ta' inizjattivi oħrajn li joqtu b'mod pożittiv dan is-settur, l-istqarrija temmet tajt li l-Gvern kien bil-provi ta' spalla għas-settur meta dan kien fil-bżonn.